L-iskejjel tal-Knisja għandhom juru l-libertà reliġjuża għaliex fihom infushom diġà huma bibien miftuħa għall-umanità. Stqar dan l-Arċisqof Charles Scicluna waqt kommemorazzjoni tal-Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċieqa sena eżatt wara mewtu. L-Arċisqof qal dan f'mument fejn fil-pajjiż hemm dibattitu jaħraq dwar jekk l-Iżlam għandux ikun mgħallem fl-iskejjel. Hawnhekk l-Arċisqof Scicluna sellem lil Giuseppe Merċieqa tal-li f'Malta hawn skejjel tal-Knisja mwettqin fl-awtonomija, fl-identità u fil-karattru tagħhom. L-iskola Kattolika trid tkun bieb miftuħ għall-umanità. Hija espressjoni tad-dritt tal-libertà reliġjuża u fih dana trid ukoll tirrispetta l-libertà reliġjuża. Aħna ma nibżgħux minn din il-vokazzjoni inklużiva għax nemmnu li għajn mhux biss ta' faraġġ imma anke ta' arricchiment kbir. Fakkar ukoll kif dan kollu jirrifletti l-legat li ħalla l-Arċisqof Emeritu, legat li jwissil il-poplu li aħna il-kol aħwa. Dan huwa messaġġ urġenti llum, attwali u importanti. Aħna l-Maltin qed inħossuna ċittadini mhux biss tal-Ewropa ma tad-dinja. U allura għandna l-vokazzjoni ġdida li meta nħarsu lejn il-bnedmin ħutna mhux biss lejn anfusna u lejn xulxin, imma li l-bnedmin ħutna anke jekk ikunu ta' razza u leġjon differenti, fihom l-ewwel nett niltaqgħu ma' xbija ta' Alla, mal-bnedmin, sħabna u ħutna. L-attività li fiha tfakkar l-Arċisqof li tant kien qrib il-poplu u qrib dawk imġarba fissret ukoll tnedija tat-tieni ktieb fuq l-istess Giuseppe Merċieqa, Raj għal kull staġun, l-istess frażi li biha dan kien deskritt fil-funeral tiegħu sena ilu.